Konfidenza fost il-konsumaturi u n-negozji Maltin. Il-Kummissjoni Ewropea tagħmel stħarriġ kull xahar dwar il-konfidenza fost l-azzjendi u l-konsumaturi f'pajjiżi Ewropej. U dak dwar pajjiżna jindika xejriet pożittivi. Dan l-istħarriġ xjentifiku jindika li f'Mejju l-indikatur tas-sentiment ekonomiku laħaq il-livell ta' 109.5. Dan ifisser titjib fl-ottimizmu ta' 1.4% fuq il-livell ta' April ta' din is-sena. Hemm ukoll titjib aktar minn 7% mill-aħjar kejl meħud taħt l-amministrazzjoni preċedenti. L-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea jindika li għat-tielet xahar konsekuttiv il-konsumaturi Maltin u Għawċin qed jgħidu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom qed titjieb. Din hija l-ewwel darba mindu beda jsir dan l-istħarriġ fl-2002 li qatt ġie rrappurtat dan is-sentiment. Osservaturi tal-qasam ekonomiku u persuni li stħarġu l-istatistika fissru kif dawn huma provi li l-miżuri li ħall-Gvern qegħdin jinħassu. Dan anke fid-dawl li għall-ewwel darba wkoll idħul medju qed jogħla aktar mill-inflazzjoni. Fil-fatt fl-istess ħin kien hemm żieda qawwija fil-livell ta' tfaddil tal-familji Maltin u Għawċin. Minn meta tela l-Gvern Laburista d-depożiti ta' familji Maltin u Għawċin ma' banek Maltin kibru bi kważi 650 miljun euro jew 8.5%. Fejn tidħol l-industrija l-istħarriġ tal-Kummissjoni jindika li l-maġġoranza tal-operaturi indikaw li se jżidu n-numru ta' impjegati tagħhom fix-xhur li ġejjin. Dan ikompli jsaħħaħ l-impjiegi fis-settur tal-manifattura li tul dan l-aħħar sena raw titjib. Jidher ukoll li fix-xhur li ġejjin kumpaniji tas-servizzi f'Malta u Għawdex ser ikomplu jżidu n-numru ta' impjiegi magħhom.